Il-miliet sinonimu ma' ħafna affarijiet differenti. Min jaħseb fid-dissin, min jaħseb fl-ikliet, min jaħseb fir-regali. Għal-oħrajn dan iż-żmien ta' festiv fisser ħruġ mal-ħbieb, il-quddiesa tradizzjonali ta' nofs il-lejl kif ukoll laqda li jġib fil-familji. Iżda żgur li wieħed ma jistax jinsa li kellu l-ħelu tradizzjonali ta' dan iż-żmien. Min qaq ta' nasel għal-kejk u t-torta tal-lews u l-Christmas log. Ħelu la ħafna ifittxuh. Żmien li miegħu iġib ħafna xogħol u preparazzjonijiet ta' ġimgħat sħaħ għal diversi ħwienet tal-ħelu u kumpaniji li ma' xogħol nata spinta minn ġdid wara l-aħħar sentejn minħabba l-effetti tal-pandemija. Kif jispjegalna Vince Fred. Għamlet. Biz Covid minnhom bad bil-Covid jienu kelli nagħlaq. Għax għalqat minn ngħidin sa 8 ta' Jannar. Amma le żiedet. Staqsejna li d-dulċira jekk il-ħelu tradizzjonali Malti nqatax biex minfloku n-nies jażlu ħelu ieħor. Talli jfittxu bħal min spice jaħduhom ħafna. Manka l-loks u daw il-qastatelli jaw għandi minnhom tal-lews u minnhom tal-marmurata u l-qaqta l-għasel ifittxu ħafna wkoll ma dawk tal-affarijiet l-aktar li jfittxu. Fl-aħħar jiem żorna wkoll fabbrika li tagħmel il-ħelu fuq skala ħafna kbar li ma xogħol xorta waħda jsir blidejn minflok bil-magni. Id-direttur tal-kumpanija James De Bono spjegalna x-xogħol li jirrikjedi għal dan iż-żmien. Il-proċessi jibdew minn ħafna qabel, eżempju li bdejna minn Ottubru nippreparaw għal-miliet. L-ewwel ma nibdew il-min spice, ovvjament dawk jibdew il-preparation tagħhom u mbagħad jibdew ħarġin f'Novembru. Għandek il-Christmas cake li nxarbu l-frott minn qabel, nħaltu l-cake, ġifieri il-proċess ikun ilu li beda. U għandek ċertu proċess ukoll li jkun beda minn qabel. Bħala affarijiet tal-friża tieħu ħsiebhom li tagħmilhom qabel minħabba l-produzzjoni. Miliet wara ieħor dan il-ħelu jibqa' mfittex minn ħafna. Il-min spice, Christmas log, ġifieri naħseb tradizzjoni baqgħet hemm. Kristin Mamo għal Net News.